Nsellmilkom, insellem il-followers tagħna kollha. Mela llum għandna storja interessanti immens. Mela din l-istorja titratta near death experience li hija bil-Malti qrib il-mewt, ħanejtek, esperjenza ta' qrib il-mewt, u llum miegħi għandi persuna illi għaddiet mhux darba imma 3 darbiet minn din l-esperjenza. Nixtieq ngħid illi ma kienx faċli illi nsibu persuna illi tiddiskuti din it-tema u bekk nirringrazzja lilek Jane illi ġejt illum hawnhekk u ħataqsam l-esperjenza tiegħek magħna. Grazzi lilek u minn qalbi għax sewwa li jkun hawn dat tarif fuqha din il-biċċa tax-xogħol u jien nkun bħalma għamilt fi stazzjonijiet oħra qed naqsam l-esperjenza tiegħi għal min irid jisma' u għal min irid jitgħallem fuq din il-biċċa xogħol u nħoss li obbligata li niġi u nirrakkonta din l-esperjenza tiegħi għal benefiċċju ta' kulħadd. Mela, Jane, biex ngħid kollox, dik kienet meta ktibt fuq il-Facebook avviċinani mis-Sajan, tajjeb, u għalli ħatkun diffiċli, għalli ħafna nies kif qed ngħid ma jiġux u jitratta ħafna dit-tema, is-Sajan tal-jeni, dal-affarijiet. Segwih infatti ħafna, ġobni s-suġġett tiegħu ovvjament għax jien għaddejt minn dawn l-esperjenzi, allura xi ħaġa beyond ir-realtà żgur kif tgħidha ninġibed biex insirna fiktar tarif. U naħseb din xi ħaġa f'kulħadd illi jieħu pjaċir jew inkella jaqbad jieħu pjaċir jinteressa ruħu f'dan l-affarijiet naħseb mistoqsija fuq f'moħħ kulħadd jiena fejn sa mmur. Ekku. Ġifieri. Dik hija eżatt jiena fejn sa mmur u llum għalhekk inħossni dejjem sirena għax wara nirrakkuntaw ngħidlek x'ħareġ minn din l-esperjenza u kemm wieħed il-bniedem jinbidel wara li jkollu dawn l-affarijiet. Ekku, mela, Jane, din hija ħanejtek ħafna nies jgħidu illi mija xejn ħlief illużjoni fejn il-moħħ minnu xettiku naturalment, il-moħħ fl-aħħar ħinijiet ta' ħajtek itik mument ħanejtek pjaċevoli, allura tgħaddi forsi minn dik il-parti illi mbagħad ma tiftakar xejn u ħafna nies jassoċjaw bħala ħolma u xejn iktar. Però kien hemm anki neurologist, ħanetkellmu fuq naqxejn qabel nidħlu fl-istorja tiegħek, illi kienu xettiċi, tista' tgħid ma jemmnu xejn. U ġat lilhom u nqelbu ta' fuq illum qegħdin. Jiena bħalma taf bħala professjoni jiena infermiera, ex-infermiera, 15 sena, ġifieri jiena wkoll kont fil-linja tal-mediċina. Biex dak qed tgħid dak it-tabib u jien l-istess ovvjament wara l-esperjenzi tiegħi tibdel ħafna minn dak li tkun bażikament minn għalik li ma jkunx jeżisti. Eżatt, ġifieri bħalma qed ngħidha tabib li neurologist ġifieri suda fuq il-moħħ naturalment, ġifieri dan. Dak aħjar minni żgur. Ġifieri letteralment illum qed jitkellem fuq din l-esperjenzi li huwa għadda, ġifieri titgħaddi minnha biex tkun taf kemm reali. Li anke kiteb xi kotba dak. Żgur. Għax tant ra fenomenali qabel qas kien joħlom li qed ngħidlek kien jopera fuq il-moħħ, ġifieri. Eżatt. Issa hemm ħafna stejjer fuq l-internet għax hemm sajt ukoll il insegwija ħafna il interessa ruħi f'dat it-tema, imma qatt ma kelli okkażjoni nagħmel dat tip ta' podcast u qed gost li qed nagħmlu qed ngħidlek u x'inhet li kont fuq ix-xwieq biex nisma' l-istorja tiegħek u naqsmu wkoll mas-semmija. U dal-programm fuq YouTube Near Death Experience ukoll ND jirrakkontaw in-nies l-istejjer tagħhom u jibgħatuhomlu u jaqrom u jagħmel naqxejn video hekk ma nafx intqajtx miegħu. Hemm ħafna is-somiljanzi ħanejtek min jgħaddi minn qisu dawl għal dawl. Id-dawl dejjem qisu preżenti. Eżatt. U verissimu. Mela issa inti kellek tlieta.
Jien naħseb inti qiegħda x'imkien lejn rekord. Għax ma naf il-ħadd qatt ma smajt fl-istorja li kellhom 3 darbiet. L-ewwel waħda kienet intensa. L-ewwel waħda li kienet intensa. Ovvjament kelli meningite u għamilt ġimgħa ġifieri b'sintomi u nżilt xi 10 kilos f'ġimgħa x'issa xorbitni, deni qawwi u qabel Baġralek kienu qed jaħsbu li għandi xi sinus għax dak kien żmien ukoll dak iż-żmien taf intuġġek rasek u hekk. U mbagħad d-deni tiela, ovvjament u l-weight nieżel xi ħaġa gravi kien hemm. Ġie t-tabib tal-familja u mill-ewwel qal li issa l-isptar għax jew għandek meningite jew inkella gidmek shiver out. Għax is-sintomi kienu qed juru b'dak il-mod. ċempel l-ambulanza dak il-ħin biex ġiet għalija, ma rridniex la ħadd iwassalni għalli kemm tmur. X'ħin u mbagħad ovvjament ħadt l-emerġenza bdew it-testijiet normali jew tad-dimija u hekk. U mbagħad waslet il-proċedura ġo l-kamra biex jaħdula qed titkellem b'mod mediku is-CSF li huwa l-fluid li għandna ġo darna biex jaraw jekk hemmx il-mikrobu tal-meningite li huwa proċess normali jgħidulu epidura li ddaħlulek labra f'darek u jiġbdu l-ilma u jibgħatuh il-laboratorju ġifiet nitkellem bħala medical terms għax kelli każijiet ta' pazjenti qabel jiena konna nieħdu ħsiebhom jiġifieri. U ovvjament naf li proċedura jibsa u tweġġa' u iktar jiena bħala infermiera tkun taf mbagħad is-side effects u l-konsegwenzi ta' dik il-proċedura. Allura kelli ċertu biża' fil-fatt għax waħda minnhom meta hekk qed jolqtulek il-parti min-nerv allu tiġi paraplegic. Imma u fatti għamilt naqa' pressjoni fuq il-tabib qed wara li ħallini nimxi. Għax qed ngħidlek l-infermiera huma jgħidu l-pazjenti għax ikunu jafu x'ġej għalihom għalhekk. Naturalment it-tobba, surgeons u kollha. Eżatt, għax kulħadd ikun jaf x'ġej għalih. Kif appena bdiet il-proċedura u ħassejt it-tingiża xejn intlaqt minn ma' ġismi qed narahom it-tobba jagħmlu l-proċedura. Ġifieri x'inniżek X'inniżek mor ġo koma. inti morġa koma Mor ġo koma. bħala ġismek. Iwa, ġifieri għax anke t-tabib kien konsert gravi kont ġifieri qabel ma tlaqt. U bdejt nara lili nnifsi. Ġifieri stenna, inti intlaq ġa koma. Qiegħda fuq Mela ġejt koma. Imma inti ħriġt minn ġismek. Iva. Mela ħanispjegawha ħriġt minn ġismek. Kif tgħidha tiħħover. Hovering Isek kif ma nafx kif tgħidha bil. Ittir fuq ġismek U ħajdu. qed narahom jagħmlu l-proċedura ġifier ġismi qisu ħanejdu isu kelli sut u ħallejtu hemm bħala ġisem fiżikali, però l-ispirtu huwa ta' ġejn, il-ġejn propja ġifier qed ngħidu. Il-consciousness ġifieri tiegħek qiegħed ħarġet minn ġismek. U ġejn hija l-propja karattru Eżatt. hija nnifisha ġifieri. Ngħid ir-ruħ meta ngħidu l-ispirtu. Bil-memorji b'kollox tiegħek. Kollox u kif inħoss li jiena. Jiġifieri kull ma qed ngħid jien isni ħallejt l-libsa warajja li huwa ġisem u qed neħoverja da. U qed nieħu pjaċir għax qed irahom jagħmlu l-proċedura u mhix inweġġa'. Jiġifieri għax ovvjament ma kontx fil-physical body. Ġifieri inti qed tara kollox. Imma kemm din l-iktar ħaġa li taffaxxinani jiena nsaqsik għax ovvjament m'għandix l-esperjenza. Kemm kont ċerta illi m'intix qed toħloq bħalma qiegħda hawnhekk inti reali sewwa, qiegħda hawnhekk reali. Kemm kont ċerta u kien hemm evidenza illi. Ħanejlek eżatt. Waqt li qed indur fil-kamra inħoss nitilha l fuq iżjed. Tuwe ħanejda mhux bil-għax irid nitkellem. Higher levels. Imma isek tlajt bħal-lift, isek tlajt solar ieħor. U hemmhekk fsalt minnhom nara bħal ħajti kollha bħalma naraw fit-tertu split second ħajti kollha x'għamilt. Ġifieri inti waqt li kont fil-kamra qed tiħoverja fuq il-ġisem tiegħek. Mbagħad isni tlajt. Tlajt u hemmhekk ma rajtu ġismek iktar. Le, ma rajtux. Ma rajtu ġejt post ieħor. Ġejt post ieħor. U fsalt minnhom nara
par meta nagħmlu tat-tirtuqa tal-films daw. Mindu Split second minn mindu twilit sa dak iż-żmien. twilet ġifieri talek tarbija. Iwa. Xi ħaġa li ħadd ma jiftakarha. Hekk, u qed ngħidlek kieku jkolli not split seconds ġifieri, qed tifhimni? Xi ħaġa li ħadd ma jiftakar meta kien tarbija, jiena ma niftakarx meta kont tarbija. Minti tar eżatt mill-bidu sa fejn wasalt. U fsalt minnhom imbagħad nara dawl qawwi. Li ngħidlek il-verità sal-lum għadni kif nara naqra kamra bidlam, dejjem irid iktar dawl għax irid dija kbira, Mela, it-tieni fażi kienet tat-tertuqa, t-tielet fażi rajt id-dawl. daw tiddawl. Waqaft tara tertuqa u rajt id-dawl. Eżatt, u kien hemm preżenza ta' persuna ma stajtx ġifieri, però leħen ta' raġel, ġifieri, u beda qisu mhux ikellimni vokalment imma telepatikament. U beda jgħidli jista' għal-livell ieħor. U qed jgħidlek. Eħe, għadni niftakar to the next level. U preżenza ħassejtu li kux tajjeb jew Le, ħażin. tajjeb għart, ngħidlek bid-dija, u Għal. kien fid-dija. U kien Imma ma stajx nikkonoxxi il-wiċċ, il-leħen biss bdejt nisma'. U qisu fsalt minnhom di veru, forsi battitu imma qisu neħħewli abda brainwashing. Qishom natfuli moħħi. B'tali mod u beda qisu jtini lecture li ma bdejtx nifhem dak il-ħin. Assolutament. Li qishom għamlu li cleansing tal-moħħ. Imma mhux mod fiżikali biex ma niftehmux ħażin għalkemm kelli l-affarijiet f'moħħi. Le, taf x'tallimt talim u qishom klirjaw li dak forsi perċezzjonijiet li kelli u qisu moħħi ġie safi clear jisni għadni nitwielet. U mbagħad kif wasalt f'dan livell qisu xi ħadd għalli imxi u hemmhekk niġi ġoġnin kbir. Fjuri qatt ma rajt bħalhom ġmiel. Mużika qatt ma smajt bħalha. U rajt l-anġli babies ma kienu, mhux l-anġli. Jifflowtjaw ġol ultraviolet light. Il-dawl kien ultraviolet, ġifieri kien hemm bħal meta tgħid kont ġol ġenna. Kull fjura daqsiex, kull ġmiel u paċi. Ix-xom, bqajt ix-xom. Le. Ma x-xom. Ġast bdejt nara affarijiet. Tara biss imma ma x-xomx. Ma le. Ġifieri s-sensi tax-xam u l-kuluri kienu l-istess, Il-kuluri le, qatt ma rajt bħalhom kienu pereżempju. iktar qawwin. Ħafna sbieħ immens. Ishom 3D. Qed Bħal meta insa- tgħid anke l-frifet pereżempju, Marija kull farfett ġmiel. Għas nista' niddeskrivi u tranquillità u Ġifieri s-sensi qishom ġew amplified. Ħanejtek, taqbel miegħi jew. eżatt. U Ġifieri qisu aħna hawnhekk illimitati. M'intix importanti inti ġejt eżatt. Jiena qed ngħidlek kif rajt jiena u banisihom għattalek qed ngħidlek mhix ħolma, x'kieku ma tiftakarhomx dawn l-affarijiet. Imma tant impressjonajt ruħi u s-serenità u l-paċi li kien hemm qas nista' niddeskrivih. Għara filli marida inti tinsiex u qed tħossok bla oġieħ, bla dik is-serenità u ma rridx nitlaq minn hemm. U mbagħad bdew jgħiduli isma' leħen, jiġifieri kif qed ngħidlek mhuwiex it's not your time għax il-lingwa mhux kien minn tiegħek, bl-Ingliż eżatt. qed ikellimni. It's not your time u jien bdejt ngħid le ħanibqgħu kemm jiena happy u veru happiness ta' ġifieri li inti litteralment għas nista' is-serenità għax nixkien nerġa' niftakar nimmissjaha ngħidlek jiġifieri għax litteralment post ta' paċi. U ġifieri. qed tisma' xi ħadd li jgħidlek Qed jgħidli it's not your "Not time. your time." Però u dik bqajt niftakarha għandek il-free will. Ġifieri tiddeċiedi terġax lura jew tibqgħu. U dik baqgħet ġo moħħi. U bdejt sejra jien le rrid nibqgħu hekk telepatikament għax inti tibda Tkellmu qed titkellem le rrid nibqgħu, le ħalluni hawn kemm hawn pjaċir insomma. U ma rrid bl-ebda mod niġi lura. U reġa' fakkarni
It's not your time. Għandek missjoni x'tagħmel. Għad fadal missjoni. Imma jereġa' għandek il-free will għax dik baqgħet ġo moħħi il-free will. Ġifieri. U fsalt minnhom għajt iwebbes rasi, qed ngħidlek għax veru kont qed ħlist bid-tbatija, tħlist minn kollu post ta' bla tbatija u qed tgħix veru ħajja serena u bil-paċi u pjaċevol tisma' dik il-mużika l-ultraviolet light. L-anġli jiflowtjaw żgħar ta' hekk bil-ġwejn naħżar ħelwin. Ġifieri rajt daw l-anġli Għax jibqa' ma staqstajt tajt xi anġlu kbir, daw ishom baby angels ngħidu. ħansaqsik naf li forsi tista' ma tgħaddah, imma dawn kienu libsin jew le. Le, kif narawhom fil-knejjeż No, bażikament, eżatt. Imma id-dawl U bil-ġwienaħ kollox. u flow. Ġifieri tara anġlu qarwien ħanejdu. Iwa, u bat id-dawl tinsiex ngħidlek ultraviolet. Meta ngħidu anġlu qarwien tista' tarfu mis-sess tiegħu jew le. Le, ma kellix Ma tistax dak tarfu. id-dettalji, le. Ġi dak id-detalli ma kienx hemm. Le, Għax naturalment le. hemmhekk mhux ħajkun m'hemmx replik. Ma ġifieri ma kellix dak id-dettalji. Tistaqsi daw id-detalji. Le, sewa. Jekk hemm sommeljanza mad-dinja jew inkella mal-parti l-oħra. Le, ġifieri l-anġli sempliċiment bdew jifraw u mal-mużika qed ngħidlek il-mużika li kien hemm qatt ma smajt bħala, għax u mużika ma naqas nista' nispjega. Ma tistax tispjega x'istrumenti li kienu u għandek mhux forsi midri intik sa. Naħseb l-iktar l-arpa. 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 Kordi. Qed tisma' kordi. Eħe. Imma mbagħad fl-istess ħin isa mix. Ma pereżempju drums ma smajtx pereżempju. Mużika hekk ta' ċertu tranquillità. Però li anke tik isa healing hekk li tieħu pjaċir f'dak il-mument. Ġifieri għandek ġnien quddiemek. Ġnien, fjuri. Annimali. Le, ma kien hemmx annimali. Annimali xejn. Le. Imma rajt l-insetti taraf li jifetu hekk. Il-frifed biss. Rifet biss Li rajt. ġibdu li għajnejja dak il Ġifieri insetti kien hemm. Ġifieri nitkellmu fuq il-farta. Umbat. Umbat, isu għat darbit reġa għalli, din il-vuċi L-entità? li kien hemm, u għalli ħaresna warajk. U ħarist warajja u nara viżjoni tat-tifla tiegħi qed tistennini. Għalli ħares warajk. Għalli għadek ma tix tmur. U mbagħad xirrajt it-tifla qed sanħallija wara jiena għandu kontu waħda biss. U ħanitlaqa ma' speċi. U dak il-ħin attiva qed l-orajt nerġa' I go back niftakar għanni ngħidha I go back. Sadattant jien kont clinically dead. Sadattant insib ruħi f'sekond hekk daw qed nitkellem split second. Suġġo theater. Kollu silver. Hekk urġenti. U xi ħadd isom mhux joperawni, isom xi ħadd isewwini il-kelma u daħluli ċippa. U fsalt minnhom minn dat bum, insib ruħi fuq is-sodda. L-isptar. Ġifieri inti għaddejt għal da solar l-isfel, daħlulek ċippa. Le, kont fuq. Kont fuq. Mbagħad x'kien attiva. Nżilt. Insib ruħi ġodda theater. Aha. Ngħidlu theater u għandi niftakar isek għandek space blanket kollu silver mottija biha u kien isu qabda surgeon ċup f'sed minnhom għamlu li u dom tinħossa ħafna ġifieri mhux qed niċċajta. Dom tinħossa tgħidlix kienet jien qed ngħidilha ċippa ma xi ħaġa li jagħmlu hawnhekk. Ma nafx kien hija eżatt. Sewa tista' tkun labbra jew xi ħaġa, whatever. U mbagħad eżatt kif l-estajb bum, insib ruħi fuq is-sodda l-isptar. Dak iż-żmien kien carrying record. Ġifieri ħanġa ġemmu lura ftit. Inti qed tkun clinically dead. Issa. Għax saqsejt għaliex sibt ruħi fit-theater għax jiena domt kif nittrateni biex mela l-ħin kienet jgħaddi. Hawnhekk fid-dinja. U mbagħad wara sirt taf li konti li 3 ijiem hekk ġo koma.
kontilek 3 ijiem f'koma ġifieri. Sakemm għaddej minn dal-perjodu. Ġifieri u inti kemm kont hemmhekk, kemm taħseb li għadda żmien? Ma m'hemmx żmien. Ma ġifieri qasad ikkonoxxi jekk hemmx jekk it-3 ijiem Għax taw inti qed titkellem hemm. physically, aħna għandna time. Aha. Hemmhekk m'hemmx, hemmhekk enerġija hemm, allura l-enerġija Imma taħseb li dak il-ħin kollu illi kont imma f'koma qisni jien kollu kont qiegħda barra minn ġismek inti? Żgur, u qisu ma kien qasir il-ħin, imma wara bħala time kont li 3 ijiem, wara sirt naf. Imma lija kien qisu split second, qisu kollox ġie f'salt. Xollo ġi f'start. Għax li l-istorja qed tirrakkonta speċi ma taħux 3 ijiem. Le, imma ġifieri Ġifieri inti għamilt 3 ijiem 3 ijiem mitlufa. mitlufa. Imma bħala ġisem, imma bħala ruħ kont qiegħda ma kontx mitlufa. Għalek u fuq Mhux hekk? m'hemmx M'hemmx l-alloġġ. Imma meta mbagħad ovvjament sibt ruħi hawn, qalu li kont ili 3 ijiem mitlufa. Tajjeb. U mbagħad ovvjament għadda żmien. U mbagħad jipedalu ġie għax din Ma ħassejtx ġie naturalment wara dik. le din hija mbagħad wara near that experience. Ir-recovery twila l-ewwel nies bdejt nara n-nies, tant bdejt inħossni kulħadd qisu se jattakkani. U veru ġej. L-enerġiji tan-nies physically, pereżempju minn għalija li ġejjin bdejt inħossni insecure ħafna fis-sodda tiegħi sa ma kien hemm xejn. Fil-pazjent ta' faċċata ma għalija tret kien. Ġifieri kien hemm tlift il-memorja u domt ma ġibta. Domt ma ġibta, pereżempju naf qed nitkellem miegħek. Inkellmek normali, imma ma niftakarx ħalli nkun ili nafek, ma niftakarx min int. Mm. U ġiet domt qed ngħidlek ir-recovery saf jista' jkun mill-meningite wkoll. Għax taffet mal-moħħ mal-inġita. Għalhekk qed ngħidlek. Għax huwa- U nirregrazzja Alla li m'għandix xi għax dak ġeneralment ikollok jagħmluk b'diżabbli fil-ejdejk u hekk ġifieri nirringrazzja l-mulej li jiena ma kellix minn U dawn. kont sevir biex għalek. Eżatt, u imma di tal-memorja u li ġrali mbagħad li ġrali għax inti qed ngħidlek domt forsi 4 xhur ta' biex forsi anka sakemm tella l-immune system, qed kulħadd isni rrid isu ħajjiġi ħajoqtolni, taqbadni ħafna anxiety. Għax tant bdejt inħossni dens hawn, il-kelma dens, li bdejt nibża tax kont qiegħda kif tgħidha high up. Issa kiex dik l-esperjenza, dik l-esperjenza U għek bdejt nara l-kulħadd ta' tret ġifieri, qed ngħidlek ġifieri anke tiġi jiġi xi ħadd jarani. Dik l-anxiety li qisu ħajamel li xi ħaġa. Bdejt iħossni wisq pura l-kelma. Istek għandi xi ħaġa pura. Imma mbagħad ovvjament imbagħad ir-recovery kienet slow ħafna f'kull parti għax di ma jifhmuhiex in-nies. Id-dbatija li meta tiġi minn dawn l-affarijiet, id-dbatija twila li sakemm tiġi propja stessik hija tremenda u ġieħ għax inti tkun tant fuq kont ġejt in spirit. Allura ma kien il-physical body mista tħoss l-uġieħ, qed tifhimni. Allura mbagħad tibda l-immune system baxxa, ovvjament tagħmel dak iż-żmien ġoko. Ġifieri u l-meningite mbagħad imma meta mort anke sakemm domt l-isperma domx ħafna mbagħad. Għax jituk l-antibiotics u imma mbagħad ir-recovery dar sakemm terġa' tibda timxi u titgħallem timxi. Kollox. Għax hu għandek ix-xogħol. Mhijiex faċli. U di ma jifhmuhiex in-nies għax jgħidulek u iva mistadih le. Trauma ta' wara. U l-post trauma jien fil-li flart fil-li nħossni fis-sema ġifieri li qatt ma immaġinajt li sa jiġrili. Però minnhom ħareġ it-tajjeb ukoll. Fl-ewwel waħda pereżempju ditni photographic memory
U mbagħad wara li bdejt Ġifieri mbagħad akkwistajt akkwistajt ċertu jien qed ċertu ngħid affarijiet li ma kellekx, din interessanti. żgur lelek, akkwistajt photographic memory, jiġifieri jekk nara xi ħaġa ċub tista' ma naqraħiex ċub, ġifieri xi ħaġa tajba ħarġet minna. Ġifieri il-photographic memory mhux ċajta, right li teżisti ġifiera anke Le, kien hemm sinċerament wieħed le. ipinġi bil-photographic. Mhux impinġi ma nafx ma Bell dak pinġa. Le, Le, Għandu Franza. impinġi le, għax jiena ma nafx. Imma pereżempju kittini ktieb, hekk nagħmel hekk naqralek il-pejġ qas inkun. Taf kif? Tiftakarat il-page. Iwa, mill-ewwel tidħol, dika. U għada sal-lum ġifieri. Iwa da sal-lum. U mbagħad xi ħaġa oħra li forsi bħala ners jien ġifieri, isni għandi body scanner, mhux ninvadilek il-privatezza, imma jekk hemm xi ħadd marit, isni għandi dal x'nkun naf x'għandu għalkemm ma nitkellimx. It's a sort of an X-ray. Nista' ngħidlek Interessanti. Ġifieri inti tħares lejja. ngħidlu body scanner. Mhux qed ninvadilek il-privatezza ta' ġifieri, imma pereżempju inti isni nagħmel bħala ners għax naf il-mediċina. Għax ejja niftehom għax. Di ma kellekx di qabel. Le, żgur. Ġifieri wara ġejt bżewġ potieri, mhux ħanidulhom potieri abnormali. Għax hekk huma. Imma da ma ġewx mill-ewwel qed għax ir-recovery. Wara recovery. Imma mbagħad meta bdiet ġejja l-memorja u bdejt niskopri li daw qatt ma kienu għandi. Ġifieri inti qed tara li issa l-ewwel waħda il-photographic memory. Tajjeb, u t-tieni waħda hija din li kapaċi tispenja xi ħadd. Psychic ukoll. Psychic. Nkun naf sa jiġri, isni nkun naf l-affarijiet li mhijiex faċli mar. Imma tkun taf l-affarijiet ġifieri qed tipprofetizza, qed nitkellmu sew? Mhijiex faċli. Ġifieri mela, ġifieri inti qed ħanibdew minn din minn ta' qabel din. Ġifieri inti qed tara li. U tista' tgħid I can predict. li jiena għandi jista' jkolli xi marda, pereżempju. Anka minn knowledge, knowledge tal-mediċina wkoll ġifieri f'dak il-każ. Jekk tara xi ħaġa viżibbli tista' tarani bħalma dak imma jien pereżempju jekk tiġi tikkomplejnjanti għandi hawn, nafx għandi ma mista' ngħidlek laqqas għax mhijiex hija ħajja sirt għax isek between the words. U veru ħajja u ħadd mhu sajfek għax jew jodduk. U anke inti stess tista' temminni għax aħna par Santu Mas tittara biex temmen. Żgur. Jiġifieri jiena għalija ħajja saret diffiċli b'dak il-mod għax qed nara xi ħaġa sseħħ u ħadd mhu jifhimni, qed niġi ħafna misunderstood biha. Però nkun ċerta li u veru tiġi jiena niżdel niġġernalja wkoll. Għaliex biex nara hekk għax jien stess I question myself imma fimt laqas. Min ikun barra minn dawn minn bħali jiena qed nibda ngħid imma tgħid vera. Daka talent u mhux jien ngħidlu my gift is my curse għax bl-Ingliż għaliex ħadd ma jifhmek anke jiena biex niġi biex ngħid xi ħaġa li qed nara diġà ma nistax nispjegha lilek għax għalhekk ma rajtix. Ovvja hu. Ġifieri kapaċi tipprofetizza xi ħaġa li ħadd tiġri dak li kulli qed tara jew kollox anke word events u kollox. Ġifieri tista' tgħidli x'inhu ġej xi word event fil-viċin ħadkun ħanaraw daqsxejn jekk hux vera jew le għax issa. Għedilna waħda tajba. Word event. Ma rridx jaħsbu li ħalli l-evidenza li qed tagħti llum ikonna prova. ħanaħsibha naqa' mara daqsxejn meditation sa ngħidlek fl-aħħar. Alright. Ħalli nkomplu le għax inkun irrid nara naqra għax titqisek tiġġabar 5 minuti u naraw. Nagħmluha mbagħad nagħmlu post u nkomplu nirrekordjaw. Fl-aħħar nfakkar jilek. Isom biex ma nagħmlux jaħsbu xi Nostradamus jew xi Le, ma jiena sempliċiment mara sempliċi ġrali li ġrali u qed ngħidlek xi kultant ngħid li huwa kers. Għax meta tkun gifted isu kers. Xi nies ma jifhmux imma huwa gift u jiena la tlabtu daw, la twilid bih, ġifieri ġara li ġara. Kellna nies ġifieri issa jiena ovvjament qed nisimgħek u qiegħed naffaxxana ruħi bl-istorja tiegħek.
u fl-aħħar ħanamlu post ħalli mbagħad nirrekordjaw anke din ħanejdilek Mhm. il-prediction. Tajjeb predizzjoni. U kellna nies Marta mhix ċajta, kellna nies bħalma kienet Ġuża Fsud, U Buġġejja jidilli. kellna French tal-Arb. Mela l-French tal-Arb. Jiena Kellna nsegwi ħafna San George Beka. Minar Daw kollha nies li kienu ngħidulhom marrit il-French tal-Arb laqet la semmejtu inti għax rid jidħol naħseb fid-diskussjoni. Jiena segwi ħafna. Jien nammira ħafna. Jien rajt is-sora tiegħu ġifieri kemm il-darba. Jien aktar għandi l-portmoni għandi r-ritratti għax fil-portmoni tiegħi għandi għaliex. Għaliex jien nemmen ħafna Bil-bidja. bil-mediċina u Alternattiva. waħda minnhom id-dinja tiddur terġa' għan-natura. Ngħidu hekk id-dinja din ħalli Dak li forsi huwa nisvenjaw naqa' mis-suġġett. Id-dinja l-ewwel il-mediċina li għandna ġejja min-natura. Ġifieri din ħanqogħdu ngħidu. Il-frott li għandna il-mulej ħalaq Huwa eluf. il-mediċina fiha. Għal eluf ta' snin, għal miljuni ta' snin naħseb, għax minn kemm għadda żmien fuq il-bniedem ma nafux. Il-bniedem kien iferri nnifsu mezzi alternattivi. Kieku maħnixaw. Kieku maħniex Dejjem ngħidha kieku maħnixaw. Ġifieri naqbel hemm perfettament. Din min jgħid illi il-mediċina alternattiva li hija ħajdu hekk ġejja mill-pjanti ma teżistix, ma għasef x'inhu jgħid. Għax ġifisser li l-bniedem minn dak il-level falla li ħalaq id-din. Il-mulej, ħanejt il-mulej, ħalli ma nkunx edada. Ħala il-frott innifsu bil-mediċina lest. U 3/4 mill-problem ġibu l-mart li ġibu huwa ġej kollu kemmu babbi il-bniedem. Ikel proċessat, GMOs, u semmijom kollha u għadinem. Ħanajlek. Issa din biex nwafqek daqsxejn tal-mediċina alternattiva. Ġifieri dejjem irridu nżommu f'moħħna li dak li huwa ġej min-natura huwa ħanejlek. huwa Ma jaħdem. nafx għax jien mbagħad. U dan kif qed ngħidu French tal-Arb biex imorru lura French tal-Arb. Eżatt. Konet fixkel imma eżatt. French tal-Arb kien itik mediċina Mela. minn fuq affarijiet naturali. Mela allura issa jiena naf li hawn min u kol. there you go. U dik ħan ngħidlek. Ġifieri Għax minnu tajjeb jiġi persegwitat. dan kien jagħti mediċina naturali li kienu jfiqu. Issa xorta kien jagħtihom issa jekk kellux Ma jina nkan nanna tiegħi mhux sammur il-bot, in-nanna tiegħi it-tiex u bad in-nanna tiegħi kienet tagħmel il-fejġel għall-artrite, ġifieri in-nanni tan ħanejt in-nanna tiegħi. Imbagħad bdew jgħidu daw huma ħmerijiet għax mhux kollox kien jaħdem u kien hawn ħmerijiet. housewives tales u daħlu daw. Biex naġemmurru l-French tal-Arb ħalli issa naqbdu fuq dal-persuni mistiċi aħna għaddejn. French tal-Arb kienu wkoll irrapportaw, u rrapportaw it-tobba u talaw il-qorti u tilifa. Tilifa. Ġifieri Għax minnu tajjeb jiġi persegwitat. u hemm stejjer dokumentazzjoni dan Min fejja. ikun qed jagħmel xi ħaġa tajba dik id-dinja. Ġifieri il-mediċina, hawnhekk noqogħdu attenti, il-mediċina dik li għandna llum u dik il-mediċina tal-naturali dejjem kienu f'konflitt. Sa għalfiniet finanzjarji jew le kienu f'konflitt. Tant kienu f'konflitt illi l-French tal-Arb ukoll talaw il-qorti t-tobba li qed jagħti pariri meta hu mhuwiex Huwa professjonist. kwalifikat. Huwa tilifa. Mbagħad wara forsi żmien ġa beda. Issa nkomplu għax inti qed semmejt il-French tal-Arb u qed kellu jidħol. Kellu jidħol għax jiena nsegwi ħafna għax ovvjament jiena meta rajt dal-ambjent ġimnar ma trid tgħid x'misteru hemm, id-dinja hija misteru. Sewwa. U jiena nħobb ħafna l-mediċina fis-sens il-gażajr nħobb jiena bniedma nħobb in-natura. Minn dejjem mhux xi ħaġa li ġrat li minn dejjem jiena ma ngħix mingħajr in-natura, bniedma anke siġra jiena ittini n-nifs. Fimt, hija l-karattru tiegħi, jiġifieri in-natura aħna warrabnija. Biex ngħidu kollox il-mediċina li għandna llum
Għamilna avvanzi kbar, għamilna Iva, avvanzi kbar fil-mediċina, jiġifieri ma nistaw aħna mhux qegħdin Jiena ngħidu dejjem ngħid. aħna bil-bilanċ, aħna qegħdin ngħidu Waħda tikkumplementa jien l-oħra. biex ma niftijem sew, jien mhux qiegħed ngħid li l-mediċina li għandna llum Le, mhix le. tajba, jien qiegħed ngħid illi l-mediċina naturali hija tajba wkoll. Għandek il-frott. U m'għandekx Inti repercussions. xjgħidlek, NPL day keeps the doctor away. Ġifieri xi ħaġa li tikkum u aħna anke li meta jien kont fil-kors tan-nursing qed nitkellem fin-1980s, jiġifieri, aħna kien konna it-tlajta kienet prevention is better than cure. U x'kienu l-prevention? Konna tfal kienu jtuna l-vitamini, iż-żejt tal-ħuta. Jiġifieri aħna maħniex Biex ngħidu kollha mhux il-natural m'għandux side effects. Le, ukoll. Għax jiena dal-ħaxix nistudjom u noqgħod naqrom. U naf Sew. ħaxixa Malta mhux ħansemmija, tikber f'Malta u jekk tieħu nofs kuċċarina tibgħat dekantalla, ġifieri. Dak hekk tibgħat dekantalla ġifieri. Iva. Ġifieri dik hija Pero side kien effects hemm qawwija. meta kont qed tissemmi hekk, meta konna żgħar, konna niklu anke l-fjuri, il-vjola, Il-vjola fid-loqqhom. il-fidloq, ikollhom jien, il-vjola il-fidloqhom. konna nedu ma ġana. Anke l-waraq Kemmina tagħha, il-borax U bl-Ingliż. għas-sola konvorziva konna nalluhom, Żgur. jiġifieri. Dik tittik għennejja, taħseb dik Eħe, għennejja. u l-buqares qed titkellem meta kont. Il-buqar ukoll? Mela kemm konna. Is-sofor daw? Iwa naqtawa u niklu. Ejja, dik ma kontx naf. Mela. Interessanti. Jaħna buqari ngħidu għax ma nafx Il-buqar. għax tastaw tgħidu x'inha minħazzab. Daw tal-dik safra fin-nofs. Tal-Madonna jidulhom. U żgur, u l-vjolet ngħidlek u dak ta' tgħidu d-dem tal-bambin x'kien hemm isu xewk ikollu kienet tal-lihom jalla stola konverziva. Xewk ma nafx li metti. Isu xewk, isu l-kuruna tal-bambin. Ħara, dak li tabba. Li tabba, dak kienet bl-aħmar. tal-liħ. Għas-stola konverziva. Aha. Iwa. Għadak iż-żmien għas-stola konverziva kraw il-whooping cough kienet kif tgħidha. Kienet komuni ħafna Malta. No jaħdmu. U jaħdmu kienu. Jiena ġili jażajt xi affarijiet, ovvjament m'għandi studji mediċi biex noqgħod ngħidhom, però ġili Le, ma dak li joddu għalli. ġilu żajtu ħadmu u mortant tabib ma ħadmux u mortant għamilthom jienu ħadmu. U per eżempju, Però l-asel, u l-asel u l-asel illum anka riċentement ukoll qed nużawh fuq il-feriti bħala Żgur, medicine. fil-verità il-asel kienu ġa qed jużaw fil-żmien kavallieri bħala Mela, bħala- għax għaliex u tinsiex li l-asel ta' Malta hu uniku. żgur. Għalhekk aħna istimna Malta, Melita. Uniku, ġifieri libna Anton Vassalli dik fil-poezija tiegħu ftifira l-Malta isemmija ġifieri li ismek mela. għall-asel. Għalla, u kulħadd kien jistaġib, anka l-Griegi ġifieri, meta kienu il-Griegi huma kienu semmewa hekk jidilli għaliex sabu li Żgur, l-asel Griegi. ta' Malta Żgur. ma jeżistim kien fid-dinja. Infatti kienu jiġu Malta, jaqbdu l-ħmir u jieħdu l-asel. Eżatt, Jiġifieri eżatt, Qas kien hawn xejn dak eżatt, iż-żmien. eżatt. Mela, Dawwarna għax ħan iżvijaw, ma parti mill-podcast dik is-sabiħ. darbohra tagħmel. U dik is-sabiħ tiegħu, li podcast tiżvija xi ftit u tkompli mhux kemm. monotonu Mela. wkoll. Issa ħanaddu għat-tieni esperjenza. Iwa t-tieni Tajjeb, esperjenza. Di tal-mistiċità, ġifieri l-argument kien illi u teżisti illi hawn nies mistiċi, ġifieri ħadd m'għandu xejn jitħaq bik, jew nkella għax jiġġudikak, għaliex jekk niġġudikaw lilek, irridu niġġudikaw il-qaddisin kollha bħal Patri Pio, bħal San Patri Pio, dik kien qaddisa, imma kellhom dal-poteri li jkunu biolocation postijiet. San George Prieka kien jgħidu li kellu biolocation ukoll. U kien jipprofetizza. Ġifieri. Għax dawn nies li affaxxinaw. Ġifieri Għax ma mhux- kienux in-normali. Ġifieri ma jfissirx li dak li ma nifhmux aħna mhux Mhm. minnu. Mhm. Ġifieri għalhekk jiena nżomm ġiex passi milli ngħid isma' mhux veru jew nkella Ekku, veru, nżomm ġiex ekku. passi lura għax daw eżistew. Għax jekk inkella ħanejt hekk inkella ħanejdu din qed tgħid iċ-ċuċati, mela allura l-Knisja kollha bbażata fuq iċ-ċuċati, sorry. Oh, le, Le, ma- Immiesa veru xew le. Ma ħanejlek, Sorry. għax forsi l-Knisja għandha hemm teologi u da whatever. Imma mhux ċuċati. Ma tifhem hija l-argument? xi ħaġa li qasi ma mhumiex kellix kontroll ċuċati. fuqha, qed Eżatt. tifhimni. Ġifieri ma nistgħu nitqu bihom, nista' ngħidu li wieħed qed jgħid il-gideb, jew wieħed forsi mhux qed jgħid il-verità, imma dawn mhumiex ċuċati. Issa, it-tieni It-tieni esperjenza. kien 2018,
Kont qed nattendi fix-xogħol tiegħi ma' delegazzjoni uffiċjali tal-gvern ma' Trade Malta l-Ġappun, imma jiġifieri dak iż-żmien kien hawn id-delegazzjoni kienet ilha xi 26 sena ma' u mbagħad Trade Malta dejjem tlajna aħna Da reċenti, fit-2018. 18, 5 snin ilu. Eżatt, u tlajna it-Trade Malta dejjem torganizza anka da s'issa ġifieri il-nies ta' negozju min irid jitla u ovvjament ikun hemm il-konferenzi biex dak li jkun jiftaħ bib ieħor. U jiena mort biex nippromovi l-proġett tiegħi ta' Djar l-Antiki għax naf li dejjem hekk għamilt mort ħafna fieri, ġifieri ovvjament kien parti minn xogħli. Issa, meta tlajna hemmhekk, jienu sejra għandu kif tgħidha, On the way. fit-triq tilej Dubai, għax dak kien hemm Għax tinqasam. il-connection flight għall-Ġappun. Kif sa naqbad il-flight il-connection flight konna ġifieri xi 5 irruħ imma kulħadd tar-rasu u x'il wasalt fej il-gate bdejt naqta' nifsi u spiċċajt ġifieri naqta' nifsi laqqas bdejt nara u xi ħaġa li forsi ma tantx isemmu u din Inti kont hemmhekk konsorzju ġifieri għall-gvern qed niftehmu sew. le kodda privat imma l-gvern itella delegazzjoni. Ġifieri kont bħala privat, bħala kumpanija. Il-kumpanija tiegħi U delegazzjoni, parti Imma mid-delegazzjoni. il-gvern jorganizza biex il-private enterprise through Trade Malta istir ħafna ġifieri hija rutina ġimma daqt anke l-President ta' Malta jtella daw it-tibta biex ovvjament jiftħu Biex bibi jidħol bibi għan-negozji, kull eċetera, lingwa eċetera. negozju, kull min japplika, Tajjeb. ovvjament tħallas minn tiegħek u dana. U dana, u kif wasalt Dubai, wasalt eżatti mal-ajruplan biex ta' nikkollassja. Dajt nifsi ċemplu mill-ewwel ġabu l-istreċer. Le, qabel ftit di ma tantx isemmu importanti li toħroġ għax aħna kultant noqogħdu. Waqt li bdejt dan ġejja Dubai hemm airport enormi Morti. minn mare ġifieri. U s-sits kienu kollha mimlijin għax Għandek xi 5 sigħat 6 le is-sits tal-airport l-airport nistennew ġewwa. mimli. U fsalt minnhom sakemm kważi wasalt mal-gate ittini l-għaxwa tal-mewt. Ngħidula għaxwa. Taħba di. Mela, il-ġisem dan dik wasal fal-mewt. L-iskużi ħanejda ma jispiċċa jagħmel Tagħmel qaret. taħtu f'kollox. Isu jitbattal. Estra. Ngħidula dik wasalt f'xi ferba daw l-affarijiet għan knowledge ma jeżisti. U anke li żgħażagħ tagħna daw affarijiet li Normali jintilfu ma' s-smi. żmien, le jintilfu ma' żmien. Importanti L-għaxwa tal-mewt. l-għaxwa tal-mewt, ġifieri minn awwanzani jaf xi ġifieri għax aħna ta' ċertu età. Però jien letteralment esperjenzata u ġejt umiljata f'airport quddiem in-nies. Żgur kif tiġi ħażin. Mbagħad kien hemm persuna fit-toilet għax kombinazzjoni t-toilet ta' faċċata kien tal-irġiel għas tan-nisa għax tan-nisa kien in-naħa l-oħra u qalli jiġri dħol tinkwita x'ħana naqlek m'hemm. U mnalla kelli l-affarijiet għax iddem minnu affarijiet ekstra li f'kemm u sa tant isni għandi l-affarijiet ġifieri non-stop. U plus ix-xokk, u plus li ġaralek, u plus din. Issa sa dan it-tant daħluni l-klinik Tal-airport. tal-airport u għallu li tqodba tiblażma tulhom leta. U ħasbu li għandi l-azma tiġettek. Nentri ma kienx wara satejn discharġat lift l-ajruplan, storja twila, miegħi miskin volontarju nellu Samaritan qas nafu minn għadha mu volontarju bqax għalhom din mara mhux ta' waħedha. Kien magħna mad-delegazzjoni. Storja twila. Sa tant lifna l-ajruplan, kellna nerġgħu nibbukjaw biex nibqa' sejra. L-aħwa kellek tal-ek U aeroplan. għaddejna vaja Ċajna għax l-ajruplan Tlift l-aeroplan biex taqbad oħrajn biex tal-Ġapan. ġol wheelchair etnajlek biex naqtaħa fil-qasir wasanna u l-ħaq tamilt il-kox kienet l-ewwel ġurnata l-ħaq. Kien hemm il-konferenza, żewġ manni, raq niżel li xoqqalija u minn għalija x'kien hemm il-heatwave kombinazzjoni. L-aħwa. Minn għalija lax bil-heatwave xi nħoss ħafna sħana.
U insomma, u sadattant ringrazzja dal-persuna x'għax ma kienx ma nafx kien jiġri minni u qas nafu da, kien ma nada u qas nafu minn Adam, miskin, ġifieri ta' qabad rani f'dik però kien jgħix il-Ġapan, allura forsi kellu dik il-knowledge li dan, kien jgħix għal xi żmien il-Ġapun. U x'kien l-estajtilkom qatt nistrieħ, infatti ħadt room service biex qed jien nirkupra ma noqgħodx niġġax il-lukandi hemm enormi u anke biex tinżel. Insomma, ħadd l-estate u l-għada kellna mmorru Osaka state ieħor. Aħna konna Tokyo u kellna mmorru Osaka f'konferenza oħra ġo state ieħor. Bil-bullet train u kif ħanoħroġ mill-bib reġa' tani. It-tieni darba. Ġal-Ġappun issa. Reġa' tani. Għar l-istess bl-axwa tal-mewt, jiena x'nina għax jien kont il-bist lista bil-make-up, ġifieri għassejrin, le, kemm ftiħt il-fire door ħirġa bil-bagalja għax ikollok id-display xejn reġa' tani daqshekk. ċempilt il-dal-persona għalek tinqalalek xi ħaġa, jekk inqalalek xi ħaġa. ċempilja pereżempju tant kbira, pereżempju fil-wing l-oħra. Għax tumax, għax kien hemm il-konferenzi insomma. U ovvjament ċempel lill-manager ċempel is-CEO ma setgħux jiġu għax kienu sejrin Osaka, nafx ġara, u spiċċajt u kellu jmur ukoll għax kellhom il-konferenza u spiċċajt ir-restaurant manager u l-first responder u ħaduni gazdaw bl-ambulanza ma saf fejn sera ġo l-Ġapun. Żgur ma tkunx taf xejn. Ġo l-Ġapun u waħdi b'lingwa xejn għax dawk il-Ġapun kollox kontra l-teknoloġija insomma biex tukatela ħankomplu fuq di. Mela, jienu sejna l-ambulanza bdejt nara bdejt nintilef minn sensija u nerġa' mmur. U nara l-ommi. Issa mela, issa tlajt minn ġismek qed tiħħuverja l-istess fuq ġismek? Le. Issa ma ħħuverjax fuq ġismek? Le, għadni fl-ambulanza. Għadek fl-ambulanza? Issa le. Issa kull ma rajt ommi li la mejta fuq 40 sena rajta dajtila bdiet ngħidilha ma din nara ġejja lejja. Fl-istess post? Fl-ambulanza għadni. Fl-ambulanza, qed tara fl-ambulanza. Edha issa tassistini. Ġifieri inti ma kontx qed tlaqt hawnhekk. Le. Kont għadek ħajja. Dak il-ħin iwa. Umbat, xkuwa qed nara l-ommi issa paspeċi qed ħanninni, paspeċi jinaw qiegħda. U ġifieri l-ommi li ma nara fuq 43 sena kien ġufda ma rajta ġifieri. U x'kien dħalt ġo l-isptar daqshekk erġajt. Xut bdew jirresuscitawni kisru l-snini biex niftihem ħażin. Għax intubawni. Blaġla u f'salt nibda nara nersi sax daw irqaq taf kif inhom marru. Koll għax tkollha libsin bojot u qisu xi ħaġa. Kienhom ferneżew, x'fsalt minnhom ishom anġli bdejt narhom. Ma kienux anġli, imma tant libsin bojot u qed narani ġejja lura, qed nara dan nersi jagħmlu l-kati jagħmlu biex isalvawni. Fimt? U dik kienet it-tieni esperjenza. Ovvjament l-istess recovery dom. Issa bħala esperjenza. X'issa hawnhekk ġifieri kellek il-min ħriġt hemmhekk minn ġismek? Le, ma tafx inti hawnhekk. Le. Ġifieri hemmhekk ma kellek dik l-esperjenza. Għalhekk qedlek l-ewwel waħda kienet Ġifieri tieni waħda ma mitx. Ġast saret Le, l-ommok. mit xorta x'jiena kont laqt u ma ġejt f'sekonda għax revivjaw. Ma kienx hemm. Ma kien hemm xi ċans nara d-dawl u nara dawk. Ġifieri tant kienu effiċjenti. Ġast kemm rajt l-ommok it-tieni waħda. Ma dik ġo l-ambulanza. L-ambulanza, ġifieri qed tara Ġifieri ċara. naf li ħammu. Tinsiex reġgħet qabditni l-axwa tal-mewt ġo l-lukanda wkoll. Fimt? Għax għalek rrid tinsemmija. Sewa, ġifieri ma dik kienet it-tieni esperjenza. Issa ħanaddu għat-tielet waħda. Issa t-telet waħda, sfortunatament, wasal il-Covid, għax da kien 2018 kien għawissu. Umbat
biex ir-recovery tagħmel tista' tgħid sa Marzu ta' 2019 biex niġi ftiegħed naħdem jiġifieri b'xejn. Minn hawn mbagħad ħadd il-gift tal-journaling. Tixi ħaġa f'idejja u nikteb automatic writing. Ġimgħa qatt ma jfissru xejn ta' ġifieri għalija, ma ngħid ikunu xi ħaġa li forsi ġej. Meta tgħid tikteb automatic writing ġifieri. Xej, iżni jiġi sa jdejja tibda tikteb waħedha. Ma rridx ngħid li xi superwoman, issa mhux Le x'issa qed nidu tlieta. Imma daka gift ieħor li dana. Iżdek ma kull waħda kellek gift, le, mat-tieni waħda ma kellekx. Intu ma t-tielet issa. Le, mat-tieni Ma kelli. t-tieni kellek il-gift. Mat-tielet ma kellix. Ma ma kellekx. Mat-tielet le. Ġifieri skużi, ħarġu u jien ngħidlu journaling, automatic writing. Issa jista' jkunu għax xi kultant ma jagħmlux sens għalija, Mario, xejn assolutament. Jista' jkunu predictions, imma jiena kollox inżomm. Fimt? I could see foresee a lot of things. Metlek, naħseb nara sa sentejn. Sorry? Nara sa sentej beyond. Tara sentejn beyond. Naħseb. X'in ikun ġej sentejn beyond. Bħala ġifieri inti tara sentejn beyond. Inkun sentej advanced. Bħala pajjiż, bħala persuni, bħala. Kollox. Ġifieri inti tista' qed ngħidu hekk, ġifieri qed taqra xorti ħanejdu hekk. Le, dik li ma rridx li dan jiena le ħanajdlek l-enerġija fluida. Ġifieri inti l-iktar li tara ġrajiet dinjin. Fimt iktar milli. Ġifieri issa taf x'ħajġi sa sentejn oħra ħalli nerġa' saqsik l-istess domanda. Leħe, naħseb jiena sa n-nies ħajqumu jkollna l-paċi kemm qegħdin naraw kajos bħalissa. Il-prediction tiegħi bħalissa qed issir l-għażla bejn il-ħażin u t-tajjeb. Hija nara jiena gwerra spiritwali bejn il-ħażin u t-tajjeb li di mhux jinbisset imbastar qiegħda minn profeziji, qegħdin miktubi fuq il-kotba mqazzajn kollha u kull reliġjon qed jaqbel. Imma żgur laqas ħanarfu l-umanità minn hawn sentej oħra. Ngħidu dak x'kien. Ma narfux li ma sens ġifieri. Għax tant sa nkunu qed ngħixu mod differenti. Li ġifieri qed nitkellem sa jkollna serenità ġifieri li sa jiġru anka fenomeni ta' diżastri li d-dinja tinbidel għall-aħjar. U jkun hemm bżonna. Ġifieri qed tippredikti għal ħajkun hemm perjodu ta' diżastru naturali li l-bniedem ħajkollu wake up call. Ta' tranzizzjoni. Il-bniedem ħajkollu wake up call u fil-fatt ġa qed naraw iktar fil-fatt ġa qed naraw iktar nies konxi tal-ambjent, nies iktar konxi fuq l-annimali. Imma dan għadu l-bidu aħna sfortunat id-dinja tniġset sew. Ma bżajniex u ovvjament u ċertu forsi anke ċertu di forsi ma jismu nies, forsi ċertu diżastri naturali joħduhom b'negattivi veru jmutu n-nies. Ma jkun wake up call. Le mhux wake up call biss, dak ikun parti minn omna l-ert, Mother Earth, li tibda qed tneħħi l-ħmiġ u l-pollution waħda mill-qed tikklensja. Imma aħna noħduha b'mod negattiv, u għalhekk qedlek anke l-mentalità għadha pita daħat inbidel, ġifieri sa jkun hemm anke n-nies iktar milli joqogħdu ġo żgur dik li joqogħdu ġo cities ħajqogħdu iktar ġo hamlets u żgur. U jerġgħu jgħixu dik is-sens ta' komunità. Naħseb il-flus bista' jkunu issue, sa jerġa' jibda tpartit. Mhux tpartit issa jien għandi bżonn tuffiħa u inti għandek banana. Jiena nħobb il-banana, ngħid mela jiena m'għandix nagħmel. Ħanedu hekk il-banek qed tipprevedi illi l-banek ħajkollossaw hawnhekk. Ifhimni. Qed tipprevedi li l-flus is-sistema. Naħseb il-flus mhux se jkunu importanti. Ġifieri ħad ikkollass is-sistema tal-flus qed tipprevedi. Ħanejdlek dejjem se jkun hemm reinvention ta' xi ħaġa. X'inti
inti tista' tuża voucher. Ejja, alright. M'hemmx għalfejn. Imma l-aħħar marru għall-bartering isek qed tgħid Jiena il-flus ma se naħseb jkollhom flus fil-but. jiena naħseb In-nies mhux hekk? daw ngħidulhom jiena jiġi ma tantx nifhem fihom ta' Wall Street u dawk. Jien naħseb dik Ħadd daqsxejn. ikkraxxa, tara xi crash jiġifieri? Eħe, u naħseb għalhekk ikun hawn mbagħad world peace għax naħseb ikun hawn tipo ta' currency li kulħadd jiftehim biha. Ma nistax nispjega jilek qedlek għax qiegħda Mhux hekk? fil-futur. Imma nara xi ħaġa il-kelma bl-Ingliż benevolent xi ħaġa li m'hemmx bil-forsi ikun hemm dak il-greed. Inti li tkun l-art sa tkun importanti l-agrikola, ħafna min-nies ħajjiżraw tagħhom. Ngħidlek l-anka l-edukazzjoni. Marta ħajkollha problema għale. Ne. Għax fuq il-bejt ħaniżraw. L-edukazzjoni tinbidel ukoll. Issa daqet ngħid sa sentej oħra jew Tara iżjed. bidla across the board. bażikament. Hija xi ħaġa totalment. Gvernijiet qed tara jew m'intix qed tara. Issa il-leaders li jkun hemm, il-leaders min jitlaw min jażdu l-poplu dejjem se ħajkunu ishom ir-rajja għalkom kif tgħidha. Naħseb il-biċċa xogħol ta' kif isiru l-elezzjonijiet naħseb għad tinqata'. Imma il-poplu jażel kif tgħidha dak il-leaders tagħhom dinji li jkollhom frame of mind għal dik l-era. Ġifieri qed ngħid hekk inti qed tipprevedi illi jkun hawn sistema dittatorjali iktar milli naħseb jiena. Le, l-kontra, komunità, fil-faġġa jeżistu. X'imkien l-Amerika hemm Ġifieri ħajkun hemm votazzjoni. ikunu eħe. Pereżempju inti tażel the wisest, il-kelma ħanejda wisest. Li taħseb li. Qabel jażu x-xieħ. Eżatt. L-iktar wieħed xieħ Naħseb, jew tal-wise. li pereżempju jiena fi kontestaw 3 leaders, ħanejdu Malta. Whatever. Il-poplu jkun wara din ikun kapaċi, jiġifieri li jażel xi ħadd li veru ikun jista' jurih it-triq it-tajba fejn meta jmur għandu ħaj. Jiġifieri sistema ma nistax nispjega ma sistema differenti Ma ħafna. fl-istess ħin qed tipprevedi diżastri naturali. Dawk bil-fors iridu jisiru. Mela daħ ħajmutu ħafna nies. Bil-fors, issa minn. Ġifieri għandek il-parti li kera. Inti jekk qed tara kien hemm il-Marok diġà metu ħafna nies, isem il-Marok. Għaliex għax hemm elevazzjoni fil-konxis, ġifieri aħna tinkunu konxi iktar tal-affarijiet bl-ambjent, tarana anka ġiġa bdiet. Allura anka Mother Earth, jekk aħna nkunu konċi sa tkun aħjar. Ma nolti tinneħħi bħal meta għandha l-ħmiġ. X'aħna naraw pollution, Mother Earth hija ħajja. Kieku ma tinix il-ħajja. Ħanamlu naqxin esej tukatti sorry short inti qed tipprevedi illi f'daw is-sentejn ħajkonna l-ewwel perjodu ta' diżastri naturali u mbagħad il-bniedem ħajmur għal xi ħaġa iktar ħanejtek ripin natura. Anka n-nies bejnietom ikunu iktar happy. Jisek qed nisma' daqsxejn Nostradamus kien jgħidlek ħajkun hemm għaliex 25 sena ta' Golden Age. Golden Age. Għax ħanejlek wara da d-diżastri. Ħajkun hemm Golden Age. Għalwa ta' jkun hemm il-gwerra, dejjem sa jisbaħ. Bħalma ġara jkun qed minn sena ta' paċi. Eżatt. Issa li rrid noħroġ messaġġ minn dan li għaddejt. Fadilna t-tielet waħda. T-tielet esperjenza. It-tielet esperjenza, skużani, l-estejna. It-tielet esperjenza. Għax morna fuq il-gifts li rċivejt fintina waħda. Mela, t-tielet esperjenza kien sfortunatament kien hawn il-COVID. Issa, jiena kienet dakinhar qabdet nipal bir-redima x'metlek ġifieri tili l-pulmun u qalbi ma felħitx iżjed u waqfet. Jgħidu la acute palmeredima l-Ġappun biex niftehmu. U mbagħad ovvjament kont l-ITU hemmhekk ukoll ġifieri jiena daw kif tgħidha. Dokumentati, mhux hekk? Le, u ġifieri jekk nara l-istorja tiegħek tisġibilek l-ajbiri. Għal-file all right. Ġifieri. U li ġara peress li kien hawn il-lockdown.
Ovvjament il-visti u hekk ma konx qed isiru, mhux torta tarda ġifieri dak kien il-mument. Allura jien kont għadni għax hu jgħidula acute. Mbagħad suppost li jiena acute ġifieri pestikel pulmonituni skużi tal-PP biex u spiċċajt kien ġi l-COVID ma kellix follow-ups, mhux bit-tort qed nerġa' ngħid. Ma kellekx follow-ups, U għax l-affarijiet huwa. iggravaw. U spiċċajt qabditni għax Ġifieri follow-ups wafquhom għal xi perjodu. Le, Ma stax mor l-outpatient xiex le, ma kienux qed isiru, le. Qasad it-tabib tiftak qas kif Żgur. jiġi le irridu nmorru naqaf dak ix-xenarju. Eżatti. Jiena mhux qed Għalkemm nagħti għaddew sentejn iżhom għaddew ħafna snin. Le, u Tat qed ninsew jiena minix insaqsi għax ġra li hekk jew ġara xi ħadd Mhux hekk imma kienu ċ-ċirkostanzi tal-COVID li kkumplikaw l-affarijiet. Li forsi kieku kien normal, żgur ma kienux jikkomplikaw, għax kienu kont eżatt. ġifieri ma nagħti tort il-ħadd. Hija komplikazzjoni. Allura jien bqajt nieħu treatment u ma bidluwlix tal-acute. U minn hemm ikkomplikaw li għaliex ovvjament ma kellix bżonn nagħmel ħafna bebi. Ġifieri u marru lill-kidneys, ġifieri. Issa ħanibdew għetlek l-ċenarju, ġifieri komplikazzjoni waħda wara l-oħra. Mela bdejna ġifieri jiena daw huma l-imrat, ġifieri I accept it, daw parti mill-komplikazzjonijiet kieku ma ġralix dal-mart kollu kieku differenti. Ġifieri waħda mal-oħra. U mbagħad f'salt minnhom nara saqajja kankratli u qed kif jista' jkun jiena insomma. Għax jiena kont ners u seba' u tempilt tabib li naf ħabib tagħti mhux ħabib biss li nafu żmien u warejtu għax jifhem fl-iskin u kumbazzjoni kien imsiefer u qalli issa tlaqli l-isptar, issa. Qoltlu li kien il-ħadd kien il-bart, tiftakar għax kien imsiefer u beda jgħidli mur issa kien u isni ma rridx immur, qallet ngħidlek issa titlaq. Immur għax kien rasqajja sewda ġifieri. Mela kelli arterial thrombosis imbagħad. Ibblukjat li l-arterja u reżgħu eżatt leħquni għamlu li d-Doppler u operaw għamlu li 4 stelz u l-istess terġajt tlaqt għal ftit nerġa' nħossni naqa' float jew ġejt lura. Ġifieri ġajt ħoveret fuq ġismek? Ftit imma. Ftit, qed tara kien nifsek. U ġajt mort fit-tielet. Issa, naturalment, għanek ma kwistajt xejn imma. Le, naħseb għani bizzejiet. Naħseb biżejjed. Għax mhux faċli Naħseb għandek qasam. Għetlek it's my curse, mhux faċli ġon, għax mhux kulħadd jemnek. Let's go, le, mhux ħadd jemnek u minn nef kemm għal min jgħidlek. U le, u tibda tar. Però Frustration li kolli. Qed nara l-oġġett, irrid nifhemulek, qed narah. U inti ma tistax da bħal meta. Naturali li ma jagħmlux. Ħansemmilek sempliċi eżampil. Mela jien qed nitkellmu. Sin qed nara wara rasek, inti m'intix taraħ wara rasek, min qed narah. Mistax nispjegalek x'qed nara wara rasek għax mhux se temminni. Mhux se temminni, m'intix taraħ, mhux se Eżatt. Daqshekk diffiċli u niġi misunderstood ħafna. Immiss għandek tajtna profezija illi għax ħajġu daw is-sentejn. Ġifieri issa ħanoqogħdu fuq dak is-sentejn u ħanitfa' fuq il-miżjien u għara fid-daw is-sentejn narġa' forsi. Ngħidlek li sa sentej oħra għax sa sentej oħra d-dinja ħatkun totalment differenti. Ġifieri. Għalis qed naraw il-kajos u hija parti mill-profezija insejt palista xejdura fil-Bibja dak li qed jinfirdu il-mukrana xi xejn. Palissa l-ħaxix Is-sikrana. Palissa kettara. Is-sikrana. Jekk kettara palissa għandek minnu aggressiv, palissa ħlif aggressivita ta' gwerer. Sadattant għandek nies li qed imorru jippruvaw iġibu l-paċi.
Mela bħalissa dawk Le għaw aggressività anke fil-Maltin, anke fil-mod kif napproċċjaw xulxin, ġifieri tinħass iktar minn qatt qabel. tinħass. Issa, però Wara il-gwerer però l-Iżrael. ħafna mill-affarijiet li ġew huma mħabba l-flus. Il-flus ħalaq greed ħafna u tgħid joqtlu għall-flus. Però dan irid noħroġ il-messaġġ kellha tinsemmi l-affarijiet. Tgħidx kemm tinbidel, meta tiġri hekk Dik ħansaqsijilek. tinbidel u ħanejdlek. Għaliex inti isek ta' din-dinja, ġo din-dinja imma m'intix ta' din id-dinja, ngħidli x'jiġifieri. Għax tidditeċċa minn kull affarijiet materjali, għax tirrealizza, qed ngħidlek tliet darbiet mhux darba kelli nirrealizza, tirrealizza li kollox huwa temporanju. Inti jisek diħan saqsijek għax ħafna nies din jisaqsu jgħiduha. Inti jisek qed toħlom issa jew xi tkun hemmhekk kont isek qed toħlom. Fis-sens. Ġifieri Jiena reali qiegħda. ġifieri inti reali, inti qiegħda reali hawnhekk. Reali. Imma qisu isek xi tħolġ minn ġismek, isek qont minn ħolma. Xin qabadni jew Toħroġ, xi ma tkunx Le, kont qed ngħidlek kont reali qed nara imma. Lemma tara ħajtek bħala ħolma li jgħix. Le, letteralment qedlek isek qed tara tertuqa. Ma ġilix ġifieri tiġi judged. Qed tiġi judged kifex tħajtek. Għax jgħidu Inti stess. jiena ħaġa waħda. Għalluha ħafna nies. Għalluha Għalluha ħafna nies li kollok is-sensi iktar amplified ħanajtek, kuluri iktar vivaċi. Qedlek klab ma nistax nara. Is-sound qiegħed U għek nisma' mużika, telepatija jekk nisma' qiegħed xina il-vibes tal-mużika aktar, jiġifieri jekk nisma' mużika nola il-vibe mill-ewwel jol hemm dik tiċċertu mhux idoqgħod niġifieri. il-mużika, dan kien hawnhekk kitibha. Il-mużika hija xi ħaġa. Mużika hija universal language. Mhux hekk. Jiġifieri u li rrid ngħid jiena min jorbot qalbu isir ħafna qtil li mhux bil-flus il-donation. Imma jien ħaġa waħda u di anke tallimta mill-isptar. Għax jiena dejjem kont reali mal-mewt. Tinsiex aħna fil-stwal il-ħin kollu naraw il-mwiet. Ġifieri dik ta' 16 sena jien għax aħna bdejna kont ġiġa l-ewwel xahar studenta rajt il-mewt. Saqsik xi ħaġa fuq di, ma kompli. Iva. Għalli tispiċċa. Li trid saqsi, tibżax. Mela, jiena ħaġa waħda ngħid. Nitwildu erwenin. Però mutu kemm illibsuna libsa. Jitimawna. Ġifieri aħna we are just here. Di li l-flus saru l-alla ta' kulħadd. Hija xi ħaġa immaterja. X'nagħtu mod jien immut miljonarja. Jien sa nieħu miegħi. Xejn. Jien nitħaq ngħidhom għamlu li ċekk jgħidu forma ta' ċekk ta' x'ma issa. Kien hemm storja hekk. Le, għax hekk jiġifieri di li qed ngħid jasa kultant hekk mhux bil-flus tittgħix lad-dinja, imma qed ngħidu li għada pitada d-dinja tkun aħjar. U mhux li ngħixu l-mument għax daw kollha buzzwords, inti veru tgħix il-mument, però trid tkun happy minn ġewwa. Inti ma tistax u ħafna mill-mart jiġi għax ma tkunx serena minn ġewwa. Jirrifletti fuq il-ġisem. Inti ma taħsebx fuq il-mewt ma tgħidx xempju. Laqas nibża jien. Tibża. Jien ngħidlhom iġri mmur. Għax taf sassik. U għalhekk jgħidu għax inti ma tibża minn xejn. Imma x'irrid tibża kiena. Taf xem. Kien hekk ngħidilkom il-mewt ċifi pinġuha biża mhijiex. Mhijiex. Jien ma narajiex ta' biża, anzi. Għax ta'. Anzi ta' serenità. Wara li tkun ilek Dik ħaġa komuni li kull minn kellu near the experience. Għaliex, inti Esperjenza li bil-mewt jgħix. Inti tibda tid-dinja kifra. Kulħadd batija, marz. U di tal-gifts għalluha ħafna. Iwa, jiena. Smajta f'ħafna, ġifieri dawn li jagħtu x-xija tagħhom fuq near the experience. Għaliex. U jagħtu ħafna anke previżjonijiet ta' sa jiġri kien hemm anke 25 sena ġifieri mar il-bot. Però jiena konservattiva mur sa sentej. Eżatt. Jistgħu jsiru fi żmien 3 snin. U iva, aħna sentej tlieta intu kien. Le, ma rrid ngħidlek jiena
U Jiena jista' San Tomas, jekk ma tdaħħal subajja fil-ferita ma nemmenx. le sewwa tagħmel, però qalu jien. le sewwa tagħmel li ma ngħidlek. Jiena ċerta ġifieri li l-affarijiet id-dinja mhux se tinaraf. Se jkun hawn fenomeni li laqqas ħankunu li l-mind tagħna lanqas tista' tikkonoxxi, ma lanqas nistgħu nifhmuha. Bħalma ġara fil-Covid, ma pretendejna qatt li ġejja u f'daqqa waħda bum. Ġiet din u id-dinja ġennet ġifieri Le ħa ngħidlek di bħal hemm mhux proverbju, jgħidu bħal ħarif sa trata lejl. Wek ġara. Hekk se jiġri. Da ġara ġifieri issa mhux ġifieri kieku għattilna forsi 3 snin ilu Jiġifieri rridu naddattaw ħafna, irridu naddattaw ħafna l-ħafna affarijiet ġodda, se jkun min jaċċettahom. Għax ikun irid, le għax ħa ngħidlek li tbiddel l-status quo mhix faċli, inti tkun hawnlek ċertu sigurtà, mhix faċli hu fil-ħajja, ġifieri inti kollok isu structure. Ekku. Istek inti da bħal meta nbidlu l-flus pereżempju Mhux niftakar. hekk tikellem dik Bizmin iċ-change nanna morna Manka l-euro. bid-deċimali, imma n-nannit ma setgħux jifhmu Jien ma jaħasra. l-ħaddix imma U l-iktar ħaġa sigura kienet il-flus, għax bil-flus iridu jixtru jagħmlu, ġifieri li tibdillhom il-munita kienet niftakar nanna tiegħi panik kbir. Għax aħna konna l-iskola u konna tallimna imma. Anzi naħseb l-anti kienu bidlu ħafna iktar. Ma naħseb kienu ġad Le dorrin. li kienu Għax ġab il-ħabbiet, u mhux bil-ħabbiet, U għalhekk u bis-sens, għawdu, u mbagħad tlet għalhekk darbiet. għawdu x'nanna tiftakar kienet il-ħabbiet. Eżgu. Imbagħad bl-English pound u mbagħad id-deċimali, allura fi tlet Żgur. fida bidlu Għalhekk tlet qed dar. ngħidlek. U tinsiex il-flus huma s-sigurtà tal-persuna. Infatti naħseb jiena l-iktar impatti fuq il-Covid, jisu dak li kienu ġam dorrijin li nbidlu l-flus, jisom għastant. Ħassieħu, qasor bil-Covid tal-euro, soret niċċendnejt. Le, żgulli. Tal-euro, meta minna qalba l-euro, jisu, mtaċ ħassieħu, għal-anzjani, jisom kienu jafu ġinu ġej, Għax mentri zzar. l-anzjani- dam ħalsuni, noqgħod naqleb. Għax l-anzjani, Jisom ġa, kellhom dak l-anzjani ix-xokk kellhom, jaħdu. aħna kultant jien nammirhom l-anzjani ġifieri li milli fadal daw għaddew gwerra Eżgu. u aħna qas napprezzaw daw batew il-ġuħ u għalhekk kien hemm l-għaqal. Ġifieri għalt l-anzjani l-ftit li fadal għax issa dawk Mhux hekk? Pero għaddew il-ġuħ. U isna naqas nagħtuhom rikonoxximent għax Għax ma jixnijiex u. Me- Da ħajkun ħajġrijek l-istess ħaġa forsi għall-argument jek naqpaw dis-sistema għal 50 sena oħra, il-Covid u l-Covid, lissa ma minn l-Spanish flu, nedu u dak iż-żmien. imma li kienaw. Tal-kem ma kien di m'għandix taqsam Le. il-Covid ma l-Spanish flu, da biex ma qodux nitlu. Le, Biex noqgħod nidħol. imma li kienaw Mario, anka biċċa ħobs kienet apprezzata għax kienaw il-noqqas. Eżatt. Tinsiex kienaw il-raxin. Ġi ħana ġo t-proġetta jew jmin issa naħseb t-prediktja ċerta li li ħajkun hemm xi l-medja ħaġa hekk. Ir-riżorsi huma L-istorti li importanti. petruħa u U r-riżorsi huma importanti. In-nisa jkunu iktar resourceful. Aħna ġiġa bdejna recycling, ġifieri ġiġa hemm pjattaform li beda, meta qed tagħmel riċiklaġġ qed tibża r-riżorsi Mhux hekk? terġa' tirriġiklu. Insomma, dik għandi xifuqa, imma Le mhux kollha, imma u jien nemmen li l-ekonomiji għax kultant ma nafx kemm isir dik ma rridx ninstema' għax hawnhekk tinstema' issa qed tgħid. Imma naħseb il-qudiem l-ekonomija ħatiġi resources based economy fuq ir-riżorsi ta' kull pajjiż. Ma f'dak il-każ infallu aħna ġieli. Le għandna riżorsi l-aqwa riżorsi il-baħar. Il-baħar, għandna l-baħar. Għandna- Ġej ħansaqsik waħda U l-aħħar. apparti l-baħar, aħna nistgħu mbagħad għalhekk id-dinja tkun f'paċi u jekk jien għandi l-injam u aħna m'għandniex. U l-baħar. Le, imma li rrid ngħidlek jiena pajjiżi kbar issa din se jkun hemm maqda fil-pajjiżi li ngħidu l-United Nations. Imma bil-mod u naslu. Mela, ġej ħansaqsik waħda l-aħħar u mbagħad nagħlqu fuq di. Għax għandi kurzita. Inti qed għejxt ħafna li rajt in-nies imutu, eċetera, eċetera. Ħafna. Qatt rajt xi ħaġa, qatt kellek esperjenza li int qajt ma' xi ħaġa xi ruħ, whatever, jew Le li hemm sabiħ. meta xi ħadd imut. Meta Qatt jkun ma hemm nsurtajtu moribond. għax jgħidu ħafna n-nurses li nsurtaw Le, ġrajiet semmilek l-isptar u hekk. moribond fuq is-sodda. Sew.
huwa proven, ġifieri Kull moribond jew qed tħasseb mistura ta' moribond wieħed? le kollha. Kollha, Mela, in ġenerali. mela l-ewwel biex tkun taf li pazjent anke għax din anke biex nedukaw tkun taf li ħajmut pazjent. Taf inti l-ewwel ma jiġri ma jibdix jimxi, ma nibda nqata' misa immota. U mbagħad ikollu naqa' problemi fil-PP, biex jgħaddi PP. U mbagħad ma bdiex jieħu nifsew. Ġifieri il-ġisem jieħu t-time tiegħu biex jitlaq id-dinja l-oħra. So, L-emerġenza tiegħi Eżatt. dik hija xi ħaġa fattadnijaw, ġifieri imma waqt il-ħin issa ħin meta jaslu hawnhekk qabel ma jibda tiġihom saħħa barranija u jaraw ġeneralment jibdew jgħidu lill-ommhom jarawhom ġejjin bil-klieb li jkollhom u jibdew isemmuhom wara u tarahom jkollhom saħħa barranija. Kif tgħaddi dik il-fażi jispiċċa l-vocal ma jibdewx jitkellmu. U mbagħad x'indan jinqatgħu minn hawn u jistrieħu. Dik hija il-proċedura rajt kemm il-waħda u studjajthom għax jiena rid inkun naf il-pazjent meta jmur in-naħa l-oħra x'inhi l-fażi. Għax ġieli ara pereżempju jekk ikun xi ħaġa ta' malajr. Dik qed ngħidlek ikun moribond ġo s-sodda. Imma jkun xi ħaġa ta' malajr dik il-proċedura jien ma nafhiex. Sewwa. Imma meta jkollok anke n-nies biex dak li jkun anke waqt li jkun qed ikollhom il-dawa u xejdulhom ir-relatives tagħhom u nieshom qed imutu jkunu jafu l-proċedura kif inhi, qed tifhimni. Kont titkellem fuq il-mewt b'ċertu serenità. Għax U qed ninnota fik, isek mi xejn. Fimt? Awwal naħseb minn dawn l-esperjenzi li kellek. Għax il-biża' Naħseb m'għandekx biża' jiena qed tgħidili twaħħax niftit, imma inti isek qed tgħidlek b'ċertu hekk, kważi isek qed entużjażmu. Le, anzi jiena nħu pjaċir għax dawn l-affarijiet ma tantx jiġu mitkellma. U le mhux mitkellma. Jiddispeċini ngħid li mhux ma ngħidilix ignoranza, nuqqas ta' edukazzjoni. Ħadd ma jagħmel da s-suġġetti ma jarmuhom. Il-ħajja din lifestyle li aħna ħajjin di ddejjaqni jien li qisna neżistu. Qisna kemm hemm omerta ta' suġġetti ma jiġux qatt smajt ħadd jitkellem fuq dawn le. Qatt ma smajt le. Għaliex, imma r-relatives flok imbeżżawhom u anke jippreparawhom għal qed ittihom dinjità wkoll li jafu kull proċess dar-relatives tagħhom kif se jitlaq bil-mod. Fimt kif? Dan in-nies mhux ngħidilhom edukazzjoni, mhijiex edukazzjoni, il-fatti tal-ħajja. Aħna ngħixu dawn l-affarijiet ma jiġux diskussi imkien ta'. Imma naħseb jiena kulħadd jibsa jiddiskutija mal-fatt li jgħaddi minnhom, le? Imma mhux kulħadd ħajgħaddi mhux minnhom. kulħadd jesperjenza xi mewt ta' Mhux xi hekk, ħadd. m'għandix dubju. Anzi, li tkun taf, iktar hija taċċetta anke l-bereavement għax taf li mar seren it's his time u mar seren bil-proċedura qed tgħidlek fuq moribond xi ħadd li kif tgħidha. Ġifieri forsi għandu żmien jew wasal. Le, jista' jkun żgħir u jkollu marda twila. Eżatt. Imma meta jasal Il-fażijiet huma dawn. iż-żmien u li kon ninnota kif imur ta' paċi kbira ħdej, ta' serenità Ma ġembu. ma' ġenb il-pazjent iva. U dejjem esperjenzajt anke ikun. U minn dejjem kont għax jien anke pereżempju anke għattiżix li aħna bħala infermiera nlibsuhom ukoll. Żgur. Ġifieri libbist sorijiet, sibiġ kallonki, libbist mhux jiena biss Kif minnhom ngħidu bil-Malti le? Jew le? judges, ġifieri tilbishom letteralment. Għet libbes ġaġġi ġifieri mħallef tlibsu bil-libsa tal. U anke kanonku skont Jilbsu bil-libsa skont. le, li jġibulek għax inti. Li jġibulek, Imma ovvjament jekk ikunu ta' xi dan huma imma ovvjament jekk innaf ġaġġ da ovvjament niesu jridu libes kif. U meta mid-ġaġġ, meta kien imut xi ġaġġ,
Kont ngħid il-Marija tal-ħniena għax għalhekk ngħidlek kemm Diġà trid tisgħu tkun bil-ġaġ umli. de. Le, u trid kemm tu tkun umli. Min jaf kemm il-ġaġa mhux qed ngħid li kien Mhux hekk? ħażin sewwa dejjem bil-kapaċità tiegħu. Hekk. Imma mbagħad x'iswa? Issa wasal iż-żmien li jiġi ġaġdu. Ekku. Imma mhux għax għandu xi ħaġa ħażina laqqas. Le. Imma li ngħidlek jien tant il-ħajja, jien għalhekk tgħixha l-ħajja. Tittejxa kull jien ngħidilhom jien għandi isnin, ħanejdlek dew nagħlqu. Eżatti, eżatti. Mela jien isni għandi hourglass. Għalhekk dejjem maġla jien. Għax naf li t-timing Dejjem nieżel. dejjem nieżel, mhux tiegħi biss ta' kulħadd. Kulħadd. U mhux għalhekk qed ngħidlek xi minn daqgħet kwistjonijiet ta' flus affarijiet li qed iġennu n-nies meta t-timing huwa dak li hu. Qed tifhem? Ekku. Jane, kienna magħna l-Jane Kirkop, tajjeb. Naħseb il-qoddim ħan nitkellmu nerġgħu xi naqra Li tgħidli jien Forsi għandem disposta fuq xi biex programmi oħra aħna dan għax nagħmluh interessanti. biex U ovvjament. forsi nixtieq nagħmel appell biex ikonna aktar nies, forsi tisimgħu x-xhieda tiegħek, jiġu nistednuhom anke Infatti, jekk ikunu jibqgħu anonimi. Le, imma infatti għax milu xamilna intervista, kien hemm persuna oħra li ġiet intervistata. U milix edha f'dak il-feature. Alright. Dak il-feature kien feature qed ngħid li ħantallaw ukoll Iwa, nagħmlu tellaw. fid-deskrizzjoni Eħe. ta' xi ħadd li qed Għax saret intervista Eżatt. għal teżi ta' student bil-lem. Ħantallaha fid-deskrizzjoni min ikun qed jara Għax ħadem anke d-deskrizzjoni ta' dan U it-tabib. ħajħdu pjaċir għax sa jarawa visual. Anke ta' dal-kulur għul mhux tabib, ħan ngħidu tabib, imma dal-kulur għul li studja insomma neuroloġija, eċetera, eċetera, wkoll nitfgħu fid-deskrizzjoni. Mela nagħmel appell biex jekk hemm xi ħadd jixtieq jaqsam xi storja oħra bħalma qed taqsam inti Jalla, magħna Jane. bekk ikun hemm varjetà wkoll għax jiena. Ħa nisimgħu l-esperienz tagħhom Eżattu jiena rigward nammort din, fuq rigward diversi programmi xi Eżatt. darbtej u Għax- ma nixtieqx li jaraw li dejjem. Eżatt, ukoll ħanaraw sewa li jkun hemm- ħanaraw sewa li jkun hemm l-esperjenza xi ħadd, jekk hix l-istess. Ġifieri nagħmlu appell min irid jingħaqad magħna fil-programm anke jekk tibqa' mod anonimu forsi ma ċivu wiċċu għandna t-teknoloġija biżżejjed hawn ġew biex nibblowrjaw anke l-vuċi nbidluha. Jiġi għamel kuntatt miegħi fuq il-Facebook jew inkella jibgħat email jew fuq YouTube ħalli messaġġ u nikkuntattjah lura u mbagħad nistiednuh jiġi hawnhekk. Mela, Jane, darba oħra nirringrazzjak. Grazzi U- tal-li istidentni u jalla dal-programm ikun għamel ġid għal-poplu tagħna u nixtieqlek il-festi tajba Eżguf. lilek Lilha u wkoll. l-poplu kollu. Serenità paċi għandna bżonn kemm din hija u li kulħadd ikun ferħan. Grazzi Jane, nagħlqu. Grazzi inti.